L-espressjonijiet Maltin, l-istorja tagħhom u l-lob bil-kliem huma fil-qalba tal-kotba ta' Martin Morana. It-tim tagħna ltaqa' ma' Martin sabiex jitkixxef dwar x'nifhmu bil-kelma espressjoni u nitgħallmu dwar xi wħud minnhom. Il-kotba tiegħi tliet kotba li ppubblikajt huma kollha bbażati fuq idjomi, espressjonijiet, wil, aneddoti mill-istorja ta' Malta u anka dik tad-dinja ta' madwar li laqtet il-Malta. U ippruvajt inlaqqa dawn l-idjomi, dawn l-espressjoni, dawn il-klim antik, klim minsi, klim li huwa m'għandux jintuża llum jew inkella jintuża b'mod differenti. Ippruvajt dejjem insib l-oriġini tagħhom. Il-qofol ta' dawn il-kotba huwa dak illi naqqat il-kelma mal-istorja. Espressjoni tista' tkun espressjoni frażali, pereżempju ngħidu ħobża u sikkina, jew inkella ngħidu kelb u qattus, jew inkella sab ix-xoqqa f'moxta. Dawn huma espressjonijiet. Imma mbagħad għandek espressjonijiet anke aktar koloriti, aktar enfatiċi. Huma espressjonijiet li x'aktarx forsi iżjed ngħidulhom idjomi. Huma espressjonijiet li huma ishom klixés ħanejtek, billi dawn il-klixés, dawn l-espressjonijiet ikollhom eżempju aktar ħaj, aktar forsi kulturali. Hemm ħafna espressjonijiet u idjomi Maltin illi jmorru għandhom storja warahom, bħal meta ngħidu dawk it-tnejn dik il-koppja ishom id-diju d-do, dejjem flimkien, ġiex tiħbib dejjem flimkien, id-diju d-do. Bħal meta ngħidu ishom ħobża u sikkina. Hemm oħrajn, hemm ħafna espressjonijiet simili bħalhom, ishom parilja. Imma d-diju d-do interessanti għaliex dawn huma ismijiet D-E-E u Don, D-O-N, huma ismijiet ta' żewġ gunboats Ingliżi li kienu Malta fl-aħħar tas-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20 u dawn dejjem kienu sorġuti irmiġġati ħdej xulxin, l-imsida. U għax dejjem kienu dejjem irmiġġati ħdej xulxin, ġew sinonimi. Bniedem beda jagħti l-analoġija ta' meta koppja dejjem flimkien, ġew xi ħbieb dejjem flimkien, bħal qishom dawn il-ġiex bastimenti li huma dejjem flimkien. Issa biex immorru fl-istorja aktar fil-font, l-isem ta' dawn il-ġiex bastimenti ma kienx D u Do, ma kien D-E-E u Do, D-O-N, li jfisser ismijiet ta' żewġ xmajjar fl-Iskozja. Hemm pereżempju qatt ma kilt kirxa miegħek. Meta ngħid qatt ma kilt kirxa miegħek għaliex ngħiduha. Jiġifieri inti m'intix ħabib ta' ġewwa, m'intix bniedem li nafek sewwa, m'intix tal-familja, għaliex meta bniedem qatt toffrilu l-kirxa biex ikolha, qatt toffrilu xi ħaġa speċjali, xi ħaġa li tirrikjedi ħafna ħin biex tipprepara u ssajjara, u allura int mhix qed toffri xi ħaġa bħal biċċa ħobs żgħira, qed toffri xi ħaġa partikolari, xi ħaġa prestiġjuża. Ngħidu Telalu San Filip. Għalfejn ngħidu Telalu San Filip? Għaliex hemm storja ħelwa li tgħid li San Filippo Neri kien qaddis ħelu, ċajtier, kalm u l-imġiba tiegħu kien jinħab ħafna man-nies. Però darba dan kien qed jipprova iġiel bniedem ħabsi jgħix ħajja sewwa. U dan ma rid jaf b'xejn. U jgħidlu llum, jgħidlu għada, fl-aħħar San Filip, verament Telalu San Filip, għax qabdu mill-koston u fajjarilu. Issa biex bniedem twajjeb, ċajtier, qaddis, titlalu, taqbiżlu u fajjara l-bniedem, vera jkun Telalek San Filip. Hemm ħafna espressjonijiet li nbidlu ma' żminijiet u l-espressjonijiet jinbidlu skont iż-żmien li tkun qed tgħix fih. Eżempju, jekk fi żmienna ngħidu espressjoni, 200 sen ilu, 300 sen ilu forsi konna ngħidu oħra, però mbagħad hemm espressjonijiet illi huma storiċi u li baqgħu magħna bħal meta ngħidu dak jew dik il-karozza isa karrakka.
Issa wieħed jekk jaħseb ftit, il-karakka hija bastiment galera tal-ordni li ġew biha kavallieri minn Rodi. Sewwa, imma din il-kelma tant baqgħet, din l-espressjoni tant baqgħet b'saħħitha li għadna nużawha sal-lum. Mingħajr espressjonijiet, il-Malti ikun ħaġa ċassa, ma jkollux dik il-ħajja, ma jkollux dak il-kulur, dak l-enfasi, u hemm ħafna espressjonijiet li ilna ngħidu żminijiet kbar. Bħal meta ngħidu sab kappell jiġieħ. Dik hija espressjoni sewwa, sab kappell jiġieħ. Bħal maħna ngħidu dak isu Amerikan ħej, jiġifieri jew fuqhom. Sewwa, se ma nafx li l-Amerikani jew fuqhom imma daqstant imma hekk konna ngħidu. Sewwa, għax apparagun tal-Maltin kienu nies li jiberqu l-flus għalina. U hemm espressjonijiet oħrajn li huma espressjonijiet aktar riċenti għadhom moderni u speċjalment fost iż-żgħażagħ. Fint bħal meta ngħidu int bis-serjetà jew nkella bomba dik men. Għandi Ingliż fiha, ma huma espressjonijiet li riflettu iż-żminijiet tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.